L-għodwa ta' tnejn fost il-ħaddiema jitkellem ma' sidin tal-ħwienet u n-negozji jisma' l-residenti ta' San Ġwan. Hawn Adrian Delija kellu l-opportunità jiddiskuti ma' sidin l-andament tan-negozju tagħhom u dak li qed iħassibhom. Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo, id-Deputat Kristi De Bono, is-Sindku ta' San Ġwan Etienne Bonello De Puy, il-Viċi Sindku Marika Baylis u l-Kunsillier Dominic Kassar u kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll l-elezzjoni ġenerali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqa' ma' diversi sidien ta' stabilmenti fit-triq prinċipali ta' San Ġwan fejn kellu ċans jisma' minn għandhom x'inhuma l-isfidi li qed jiffaċċjaw fil-ħidma tagħhom ta' kuljum. Kienu diversi sidien tal-ħwienet illi esprimew tħassib tagħhom dwar il-fatt illi l-bejħ fil-festi tal-miliet naqas meta paragonat mas-sena preċedenti. Konferma ta' dak li ħareġ mis-survey tal-GRTU kif ukoll mill-istatistika tal-Eurostat illi urew illi fuq medda ta' sena naqsu dawk il qalu li marru tajjeb fil-miliet. San Ġwan inbidel drastikament tul is-snin fejn illum il-ġurnata sar lokalità kummerċjali bat-taħwienet u stabilmenti. Dan ukoll fih innifsu joffri diversi sfidi għar-residenti biex ma nsemmux ukoll il-kwistjoni ta' traffiku u l-parkeġġ. Waqt din iż-żjara Adrian Delija tkellem ma' residenti ta' San Ġwan dwar l-istat disastruż li jinsab fih ġnien Keringrek, ġnien illi l-Kunsill Lokali ilu ħafna jixtieq li jkun spazju miftuħ biex jitgawda mir-residenti u minħabba li ma kienet qed issir l-ebda manutenzjoni min naħa tal-Gvern ċentrali f'din iż-żona rikreattiva, il-Kunsill Lokali kellu jieħu deċiżjoni drastika u jneħħi l-bandli mill-post peress li kienu qed ikunu ta' periklu. U għal-moment li jekk il-Gvern jiddeċiedi li fix-xhur li ġejjin mhux se jagħmel u jwettaq il-proġett li kellu jagħmel tal-Community Center, allora l-Kunsill għandu jidħol u jintervjeni u għandu rrieda politika u l-abbilta li irreġġa' lura dan il-ġen għall-inqas bħala a safe place għat-tfal u għall-lokalità ta' San Ġwan. Il-Gvern Laburista qed ikaxkar saqajh u mhux qed jgħid jekk il-proġett ippjanat mill-Gvern u li għalih kienu saħansitra diġà ħarġu l-permessi u x'se jsir jew le. Dan ifisser li l-Gvern għażel li jinsa kompletament lir-residenti ta' San Ġwan.